Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikani II seħħ u għad irid iseħħ. Fis-7 ta' Diċembru tal-1965, propju lejliet l-għeluq uffiċjali tal-Konċilju Ekumeniku Vatikani II, flimkien mal-Kostituzzjoni Pastorali Gaudium et Spes, l-isqfijiet approvaw id-digrit ad gentes fuq il-ħidma missjonarja tal-Knisja. Magħhom dakinhar kienu promulgati id-digrit Presbyterorum Ordinis fuq il-Ministeru u l-ħajja tal-Presbiteri kif ukoll l-istqarrija Dignitates Humanae fuq il-libertà reliġjuża. L-isem ad gentes mill-ewwel ifakkar fil-missjoni li Kristu ta' lill-Apostli ftit mumenti biss qabel infiret minn magħhom biex jitlaq lura għand il-missier. Morru għand il-ġnus kollha. Din hija il-missjoni ad gentes. Kif il-missier batlili hekk issa jiena nibatlilkom. Il-missjoni ad gentes hija il-missjoni ta' Alla innifsu mal-bniedem, il-Missio Dei. Fija nsibu l-eruq tal-Knisja li jekk titqaċċat minnhom tinxef u tmut. Ikun gwaj għalina li nippruvaw inħawlu eruqna b'nadi oħra. Il-Papa Benedittu XVI li matul żożitu kien wieħed mill-esperti li għenu lill-isqfijiet tal-Konċilju, f'diskors li kien għamel fl-okkażjoni tal-40 anniversarju ta' dan id-digrit qal li permezz ta' ad gentes il-missjoni tal-Knisja irċevit imbottatura ġdida. Ġew iċċarati aħjar il-fundamenti teoloġiċi tal-impenn missjonarju, il-valur u l-attwalità tiegħu quddiem it-tibdil tad-dinja u l-isfidi li il-modernità tagħmel lill-predikazzjoni tal-Evanġelju. Bl-ad gentes, il-Knisja kisbet għarfien aktar ċar tal-missjoni missjonarja naturali tagħha, missjoni li fiha taraf element kostituttiv tal-istess natura tagħha. Anke l-Papa Franġisku matul iż-żjara apostolika tiegħu f'Malta u Għawdex saħaq tant drabi li l-ferħ tal-Knisja huwa li tevanġelizza. La gioia della Chiesa è evangelizzare. I il-missjoni tagħha li dan il-ferħ taqsmu mal-popli kollha billi taqdihom u tevanġelizzhom. L-evanġelizzazzjoni u d-diakonija mhumiex żewġ vokazzjonijiet differenti, imma żewġ elementi tal-istess missjoni. Mingħajr il-waħda l-oħra tkun nieqsa. Hekk l-omm u għalliema li fl-1961 kiteb dwarha il-Papa Ġwanni 23 fl-enċiklika tiegħu Mater et Magistra, issir ukoll oħt u għaddejja kif kompla jħeġġiġna nkunu is-Sinodu Djoċeżan ta' Malta 40 sena wara il-Konċilju. Fil-Missio ad gentes l-omm u għalliema kif ukoll l-oħt u l-għaddejja iridu jimxu id fit. Il-prinċipji dottrinali tal-missjoni huma infissra fl-ewwel kapitlu tad-digriet. Mill-pjan tal-missier
mill-missjoni tal-Iben u tal-Ispirtu Santu toħroġ il-ħidma missjonarja tal-Knisja li hija mibgħuta minn Kristu lil-ġnus. Ir-raġuni tal-ħidma missjonarja ħirġa mir-rieda ta' Alla li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu il-verità. It-tieni kapitlu ta' Ad Gentes huwa dwar il-ħidma missjonarja fiha nfisha, huwa maqsum fi 3 artikli. L-ewwel artiklu jitratta fuq ix-xhieda tal-ħajja nisranija, id-dialogu ma' dawk li mhumiex insara u l-preżenza tal-karità. It-tieni artiklu huwa fuq l-evanġelizzazzjoni, il-konverżjoni u fuq il-katekumenat fil-bidu tal-ħajja nisranija. It-tielet artiklu huwa fuq kif trid timbena il-komunità nisranija. Jagħtu wkoll attenzjoni partikolari fuq il-kleru indiġenu, il-formazzjoni tal-katekisti u l-ħajja reliġjuża. It-3 kapitli ta' wara huma fuq il-knejjes partikolari, fuq il-missjonarji infushom u fuq l-istess organizzazzjoni tal-ħidma missjonarja. Imma forsi l-kapitlu li għandu l-messaġġ l-aktar qawwi u dak tal-aħħar, is-sitt wieħed, fih l-isqfijiet jitkellmu fuq id-dmir tal-kooperazzjoni bejn is-setturi differenti tal-poplu ta' Alla. Huma jisħu li l-Knisja hija kollha kemm hi missjonarja u li l-ħidma ta' evanġelizzazzjoni hija dmir fundamentali tal-poplu ta' Alla kollu. Għalhekk il-Konċilju jistieden lil kulħadd għal il-ġdid ġenwin u profond biex l-insara kollha jagħtu semhom għal ħidma missjonarja fost il-ġnus. F'dan il-kapitlu l-isqfijiet bħal donnom xtaqu jiġbdu l-attenzjoni tagħna għal dak li kienu diġà kitbu f'dokumenti preċedenti oħra tal-istess konċilju. Fl-Ad Gentes huma semmew id-dmir missjonarju tal-isqof. U dan, bla dubju, iffakkarna fil-Christus Dominus, digriet fuq l-uffiċċju pastorali tar-raja tal-Knisja, semmew id-dmir missjonarju tal-Presbiteri. U hawn jiġu f'moħħna id-digriti optatam totius fuq il-formazzjoni saċerdotali u il-Presbiterorum Ordinis fuq il-Ministeru u l-ħajja tal-Presbiteri. Fl-Ad Gentes kitbu wkoll fuq id-dmir missjonarju tal-Istituti ta' Perfezzjoni li ġibilna f'moħħna id-digrit Perfecte Caritatis fuq it-tiġdid u l-adattament tal-ħajja reliġjuża. L-isqfijiet indirizzaw ukoll lil-lajċi fuq id-dmir missjonarju tagħhom u dan ifakkar fl-Apostolikam Actuositatem li titkellem propju fuq is-sem tal-lajċi fil-missjoni tal-Knisja. Fid-diskors tal-Papa Benedittu XVI li tiġà irreferejna għalih aktar qabel, huwa qal li il-pubblikazzjoni tad-digriet konċiljari Ad Gentes kien ta' sewi biex joħroġ aktar għad-dawl l-eruq oriġinali tal-missjoni tal-Knisja fil-ħajja trinitarja ta' Alla. Min hemm jibda kull ċaqliq ta' mħabba, imbagħad mill-persuni divini jissawwab fuq l-umanità kollha. Għalhekk huwa dmir tal-Knisja li qatt ma teda twassal din l-imħabba divina. Benedittu XVI ikompli jgħid li d-digriet Ad Gentes juri kif dak li darba sar għas-salvazzjoni komuni ikompli jseħħ fil-milja tiegħu f'kulħadd matul il-mixja tas-sekli. Hemm bżonn li l-Knisja tkompli tterraq fl-istess triq ta' Kristu, mixja li twassal sal-mewt tas-salib. Infatti, l-azzjoni evanġelizzatriċi trid timxi għalon l-istess triq li mexa fiha Kristu, jiġifieri it-triq tal-faqar, tal-ubidjenza, tas-servizz u tas-sagrifiċċju tiegħu innifsu sal-mewt li fuqha huwa ħareġ rebbieħ. Iva, jinsisti Benedittu, il-Knisja hi msejħa biex isservi l-umanità ta' żmienna bil-fiduċja fi Kristu biss u tħalli kemmtu iddawwala waqt li timitaħ flotja ġeneruża tagħha nfisha lill-aħwa. Il-papit kollha li l-Knisja kellha minn tmiem il-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni
sal-lum bdew biex ikunu huma stess li jwettqu il-missjoni ad gentes. Dan huma mamluħx biss b'fommhom u b'kitbietom, iżda wkoll b'riġlejhom, billi telqu l-barra mill-ħitan tal-Palazz Apostoliku ħalli kif kienu għamlu l-Apostli miċ-ċenaklu dakinhar tal-ewwel għid il-50 huma wkoll imorru għand il-ġnus u jwaslulhom l-aħbar it-tajba. Il-missjoni ad gentes issieħbu fija wkoll tant eluf kbar ta' saċerdoti, reliġjużi u lajċi li b'entużjażmu kbir ħallew djarhom u pajjiżhom biex imorru jevanġilizzaw u jaqdu. Taw lilhom infushom u bosta saħansitra ħallew ukoll ħajjithom biex iwieġbu għal dina s-sejħa. Imma il-missjoni ad gentes mhix biss għal dawk li huma msejħa jħallu djarhom u l-familji tagħhom u pajjiżhom għaliex li din kollha huma parti minnha. Għal grazzja t'Alla kienu bosta li għarfuh dan u wieġbu b'ġenerożità fl-istess ħajja li huma jgħixu. Wettqu missjoni mal-persuni l-oħra li magħhom jiltaqgħu kuljum fuq il-post tax-xogħol fit-triq u man tal-ħanut. Wettqu missjoni mal-membri l-oħra tal-familja, maż-żgħar, mal-foqra, mal-morda, mal-batuti u ma' dawk li s-soċjetà twarrabhom. Wettqu missjoni mhux biss mill-parroċċi u mill-laqdiet, imma wkoll minn tant ambjenti oħra, mill-qasam tax-xandir, minn dak kummerċjali, minn dak politiku, minn dak sportiv, mill-każini u tant setturi soċjali oħra. Wettqu missjoni ma' niesna, imma wkoll mal-migranti li minflok morna għandhom aħna, ġew għandna huma stess. Saru ġirien tagħna, saru niesna huma wkoll. Din ukoll hija il-missio ad gentes. Din ukoll hija missio Dei. Għal-missjoni ad gentes m'hemmx pjanijiet x'nagħmlu għax il-pjan ġa għamlu hu. Dak li batilna lill-Ibnu u tagħna l-Ispirtu Santu. Il-missjoni ad gentes mhix tiegħi jew tiegħek imma tagħhom. Huwa mbagħad bil-mamudija tagħna li aħna nsiru parti mill-ġisem ta' Kristu u permezz tiegħu aħna wkoll nissieħbu f'din il-missjoni trinitarja. Kif nista' qatt inkun indifferenti meta kien huwa stess fil-pjan etern tiegħu u fl-imħabba infinita li għandu għal bniedem li seħibni fiha. Kif nista' qatt indawwar wiċċi, kif nista' qatt ngħidlu le. Is-sejħa ad gentes mhix volontarjat, imma missjoni. Hija l-istess missio Dei, il-missjoni ta' Alla innifsu. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni li beda 60 sena ilu seħħ u għati li tiseħħ propju għaliex l-isqfijiet dakinhar u aħna illum namlu parti mill-missio ad gentes. Missjoni li 2000 sena ilu Kristu innifsu tal il-Knisja. Anke din seħħet u għad trid isseħħ.